Ġie ppubblikat tender li se jipprovdi lis-servizz pubbliku b'250 vettura elettrika għall-użu ġenerali. Dan il-proġett ambizzjuż se jnaqqas il-flotta eżistenti, ibiddel vetturi li jniġsu ma' oħrajn li jużaw enerġija nadifa u jżid l-effiċjenza fl-użu tal-vetturi bil-kunċett tal-car sharing li se jiġi introdott fid-dipartimenti tal-Gvern. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Tony Sultana qal li din l-inizjattiva li qed tidħol fis-seħħ wara fażi ta' studju dettaljat se tħalli impatt ambjentali pożittiv ħafna. Huwa kien ħabbar li kellu joħroġ dan it-tender waqt intervista li kien għamillu One News f'Novembru li għadda. Fil-fatt, il-pjantana huwa sena d-dieħla noħorġu tender minn fondi Ewropej fejn parti sostanzjali mill-flotta tal-Gvern, dak li ħana nsejħulhom il-pool cars, tinbidel f'karozzi, jinbidlu wkoll f'karozzi elettriċi. Il-kap tas-servizz pubbliku qal li din il-bidla konkretament se tifranka lil pajjiż 185 tunellata ta' diossidu tal-karbonju fis-sena. Il-proġett mhux se jkollu l-ebda impatt negattiv fuq il-klima bl-installazzjoni ta' 2000 metru kwadru ta' pannelli fotovoltaiċi fi spazji pubbliċi. Dan kollu għal is-Sur Sultana jixed il-kredenzjali ambjentali u sostenibbli li jipprattika s-servizz pubbliku. Permezz tat-tender huwa stmat li r-rata ta' vetturi elettriċi fil-flotta tas-servizz pubbliku se tiżdied mis-7% li kien hemm fl-2021 għal kważi 40%. Dan il-proġett għandu valur ta' 10 miljun euro iffinanzjati minn fondi Ewropej. Fil-waqt li l-karozzi ġodda li qed jinxtraw miċ-ċivil qed ikunu elettriċi, meta oħrajn eżistenti jkunu skedati biex jinbidlu se jiġi aċċertat li dawn ukoll ma jkunux jaħdmu b'magni li jniġsu. Dak ifisser illi il-karozzi ġodda kollha tal-head chips jibdew jinbidlu mill-karozza tradizzjonali għal karozzi elettriċi. U mbagħad ikun fadal il-karozzi dawk li huma diġà għand il-head chips preżenti. Ovvjament dawk nista' jinqelbu kollha f'daqqa, imma meta jasal iż-żmien li dik il-karozza jgħaddilha żmien u tinbidel, l-istess ħaġa tinbidel f'karozza elettrika.